Waqt attività ftaqali li fetħet l-istaġun tal-qtuħ tal-għene pal din is-sena, id-direttur tal-agrikultura Marco Dimek qal li huwa importanti ħafna li napprezzaw aktar il-ħidma tal-bidwi Malti. Minkejja għal-fatt li l-biedja qiegħda tħabba twiċċa mal-effetti ta' diversi sfidi bħall-imxija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna. Dawn iċ-ċirkustanzi komplu jagħmluha diffiċli għas-settur li tiġi għandu sfidi minħabba d-daqs tal-pajjiż u l-klima ġenerali fost l-oħrajn. Darin Borċ li huwa l-assistent direttur fid-Direttorat tal-Agrikultura tkellem magħna dwar il-karatteristiċi partikolari tal-istaġun tal-qtuħ tal-għeneb ta' din is-sena. Li kien hemm sabiħ jiġifieri fuq din is-sena li kienet sena karatterizzata b'nuqqas kbir ta' Mart, jiġifieri dejjem tgħin favur il-kwalità tal-għeneb, jiġifieri nistgħu ngħidu li fejn snin oħra jkun hemm ċertu momenti inqas kritiċi fil-produzzjoni tal-għeneb, din is-sena kienet sena tajba ħafna minn dak ir-rigward li jkun hemm bżonn inqas ta' kura u pestiċidi minn dak l-aspett. Bħala perjodu ħatibda l-istess minn tas-soltu jew kemm iktar bikrija minn ħabba temp sħun li qed jagħmel. Tkellem ukoll dwar ix-xogħol tal-assara fl-istadju ta' wara l-ħsad tal-għeneb midwieli. Min issa l-qudiem ikun l-iktar żmien ovvjament li fih xogħol għall-assara. Bażikament li jiġi jasal li tintaż il-mument opportun li tinqata' dik l-jamba partikolari x'kull għeneb jinqata' żmien differenti skont l-aħjar moment li jsiru skont x'għeneb ħajsir bih. Jinqata' l-għeneb, jintasar u skont ximbit ħajsir mbagħad hemmhekk il-proċess ikun differenti imma li jsir dejjem ovvjament għandek il-proċess ta' fermentazzjoni li ġerment jsir taħt temperatura kontrollata u perjodu ta' madwar ġimgħatejn. Hemmhekk għandek l-imbit mod li ma jkunx lest għal kollox u jieħu l-proċess mbagħad ta' xhur sa ma jiġi kompletament lest biex imur fuq is-suq. Fis-snin li għaddew il-Gvern offra diversi inċentivi lill-bdiewa li għandhom l-art li tista' tinħadem għadwieli. Dan għamlu sabiex jgħin li l-industrija tal-imbit f'pajjiżna u bekk tkompli żżid fil-produzzjoni. Il-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura, Anton Refalo, fil-preżenza tal-produtturi tal-imbit lokali qal li din is-sena kienet ikkarakterizzata minn nuqqas kbir ta' xita matul ix-xitwa u r-rebbiegħa, tant li x-xita li għamlet fil-bidu tas-sajf iktar għamlet ħsara milli ġiet. Dan wassal biex dan is-sajf ikun aktar diffiċli għat-kabbir tal-għeneb. Il-Ministru Refalo appella biex napprezzaw aktar is-sagrifiċċji li għamel il-bidwi Malti biex ikabbar u jipproduċi l-għeneb għall-imbit li huwa tant infittex u rinomat.